L-eks ministru u issa backbencher tal-Labor Edward Zammit Lewis ma għaddix mill-grilling li sarlu fi Brussell wara li kien nominat mill-Gvern Laburista sabiex jokkupa l-kariga ta' imħallef fiħdan il-Qorti Ewropea. Il-pjan ta' Robert Abela biex jeħles mill-backbencher Laburista mill-Parlament Malti sfaxxa fix-xejn. Dan għaliex minkejja li jimbuttaħ b'saħħa biex jeħles minnu bil-pulit, l-Ewropa kellha pjanijiet differenti. Dan għaliex b'mod ċaru riet illi ma għandha l-ebda fiduċja fl-eks ministru Laburista Zammit Lewis. F'post fil-medja soċjali, Edward Zammit Lewis qal li ma sarulu l-ebda mistoqsijiet brabta mal-kwalifiċi illi suppost għandu biex jokkupa din il-kariga. Iżda kien mistoqsi fuq ħwejjeġ oħra illi skontu ma għandhom x'jaqsmu xejn ma din il-pożizzjoni. Zammit Lewis kompla jgħid illi waqt dan il-grilling illi sarlu it-tlieta daħal dubju dwar il-proċessi li seħħ f'pajjiżna fejn minnu intażelu sabiex jiġi jinnominat. Intant fl-ebda ħin ma ammetta illi ma għaddix minn dan il-grilling iżda qal li saritlu ħsara kbira u li se jkun qed jibqa' fil-Parlament minkejja dak illi hu deskriva bħala ostakli u għalhekk konferma ċara illi l-Ewropa ma qafdax fin-nomina tal-Gvern Laburista. Sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista illi tkellmu ma' Net News spjegaw illi din ta' Zammit Lewis hija daqqa ta' ħarta mhux biss għall-eks Ministru imma għal Robert Abela innifsu. Dan għaliex spjegaw li sa mill-bidu il-favorita tal-mexxej Laburista għal kariga ta' imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea kienet l-eks ġurnalista ta' Super One Veronique Dalli. L-istess sorsi spjegaw li l-Prim Ministru ipprova jwaqqaf nassa lil Zammit Lewis u ridu jirreżenja mill-Parlament qabel li msemmi grilling konxju illi l-backbencher kien se jkun qiegħed ifallih. Madana kollu b'mod ċar il-pjan ta' Robert Abela mar nexxiex għaliex dan baqa' ma rreżenjalux minn deputat parlamentari. Dan xorta waħda jfisser illi issa kif kien ippjanat inizjalment il-kandidat li Abela se jimbotta għal flok Zammit Lewis se tkun oħt il-Ministru Mirjam Dalli, Veronique Dalli.